Fid-dawl tal-inċident li seħħ fil-Mellieħa, l-kelliema tal-Oppożizzjoni dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol, Claudette Buttigieg, qalet li wasal iż-żmien li issa l-Gvern jimxi mill-paroli għal fatti. Dan mhuwiex biżżejjed biex aħna ngħidu li ħanoqogħdu lura u ma nagħmlux dak li għandu jsir. L-affarijiet iridu jittieħdu bis-serjetà, jiena naħseb li l-Gvern issa jrid jimxi mill-paroli għal fatti. Ma nistgħux aħna nibqgħu nistennew li jsiru inċidenti oħrajn bħal dawn u mbagħad wara ngħidu stajna minna l-affarijiet differenti. Allura l-appell tiegħi hu illi ġija l-Gvern u l-awtoritajiet konċernati jieħdu l-passi immedjatament biex dawn is-situ disgrazzi ma jerġgħux isaħħu. Robert Kutajjar, id-deputat nazzjonalista responsabbli mill-Kunsilli Lokali u l-Komunitajiet ukoll saħaq li jeħtieġ tittieħed azzjoni immedjata u li l-ħajja hija prezzjuża. Irrid nuri solidarjetà u s-sapport tiegħi lill-persuna midruma kif ukoll dawk il-familji involuti. Fir-rigward tal-awtoritajiet irrid nappella ġeneralment biex mara kemm jista' jkun u bla dewmien jittieħdu l-passi neċessarji biex inċidenti simili bħal dawn possibilment jiġu dejjem evitati. Nappella wkoll aktar prudenza u responsabilità u rispett minn dawk kollha involuti. Il-ħajja tan-nies hija prezzjuża. Ejja naraw li nħarsuha f'kull ħin u b'kull mod. Is-saħħa u s-sigurtà fuq kull tip ta' post tax-xogħol għandha tkun dejjem priorità. Marta Sportelli, kelliema tal-Oppożizzjoni dwar proġetti kapitali li ppjanaru s-suq tal-proprjetà, qalet li ma nistgħux nibqgħu reattivi imma rridu nkunu proattivi. Ma jistax ikun illi nibqgħu niċċajtaw ma' ħajjet in-nies u wkoll ma' dak illi n-nies ikunu vestew matul ħajjithom. Nemmen illi il-health and safety għal dawn is-snin ġie injorat, però issa ma jistax jiġi injorat iktar, irridu inqajmu kuxjenza dwar ir-rwolijiet, dwar ir-responsabbiltajiet u l-obbligi illi għandu kulħadd. Sija jekk inti il-perit tal-kuntratt tax-xogħlijiet, sija jekk inti il-kontrattur illi qed taħdem, sija jekk inti xi subcontractor tal-kontrattur, anke jekk inti sit għaliex ħafna nies jaħsbu illi jekk jiġri xi disgrazzja fuq il-post fejn huma jkunu qabdu l-kontrattur huwa responsabbli l-kontrattur. Le mhuwiex hekk il-każ, is-sit huwa responsabbli wkoll. Trid titqajjem iktar ukoll kuxjenza dwar ir-rwol tal-project supervisor fejn jidħol health and safety ukoll tal-health and safety rep. Intant fi tweet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija awgura fejqanta malajr lil mara li weġġat f'dan l-inċident u fakkar li dan hu t-tielet inċident ta' dan it-tip fi ftit xhur. U għala it-tweet bil-messaġġ We want a safe Malta.